se nibda billi l-ewwel nagħmel ftit ringrazzjamenti ma mmurx naljena rasi. U allura rrid nibda billi nagħti ħar lill-Gvernatur u l-Bank Ċentrali talli ma ħossbux biss fid-dimensjoni soċjali imma kif qal tajb il-Gvernatur stess. Marru lilin billi iwettqu l-kuxjenza soċjali, ġifieri r-responsabilità soċjali li wkoll il-Bank Ċentrali ħoss, ġifieri jiena ħadd gost ħafna li l-Bank Ċentrali li għal ħafna minna huwa istituzzjoni li l-innu l-bot ħafna minn nies, imma fil-verità din l-inizjattiva il-Bank Ċentrali jista' allura jinħass ukoll minn kulħadd. Irrid nagħti ħajr ukoll il-Ministeru tal-Edukazzjoni u Impjiegi, speċjalment l-Student Services Department li ma kienx dat-dipartiment kieku mosli sant l-iskejjel ġveru. U rrid nagħti ħajr lil Anna Gilson, id-direttur propju ta' dan id-dipartiment. Rrid nagħti ħajr lil Matilde Gordina Balzan, li hemm Balzan tkun sa toħroġ mat u paċenzja bija li kieku ma tkun xi mbagħad min-naħa tal-Malta Community Trust Fund Foundation daw l-affarijiet ma jaslux fejn għandhom jaslu. Il-heads of schools kollha li taw daqqatit f'din l-inizjattiva naturalment ukoll lill-istudenti li pparteċipaw għaliex li ma kienx hemm l-istudenti heads of schools u skejjel ġifieri l-allima, etc. Imma li kieku ma kienx hemm mbagħad l-istudenti l-inizjattiva kollha ma kienx tkun kompluta bla dubju. U naħseb li din l-inizjattiva kif nara jien u l-mod kif inħadmet ma kellix biss l-obġektiv aħħari is-solidarjetà, però fil-vjaġġ għal dan l-objective kien hemm ukoll diversi għanijiet. L-ewwel nett li ikonna parteċipazzjoni attiva mill-istudenti, ġifieri il-fatt li inti tipparteċipa diġà hemm sens ta' pożittività u allura dil-ħeġġa biex l-istudenti kollha jista' jkun jipparteċipaw propju f'dil kompetizzjoni. Imma mbagħad jiena nqis li din l-inizjattiva wkoll iċċelebrat il-valuri demokratiċi tagħna għaliex kien hemm il-votazzjoni hux veru, ġifieri kien hemm il-votazzjoni tal-istudenti biex propju jażlu li għandha tkun id-disin rebbieħ f'tal-każ ta' Sara Ċilja, nifirħulek Sera li kompetejt ma' tant tfal u Alla jbierek kont inti ir-rebbieħa. U naturalment il-parents li min jaf jiena ħossni gburija b'Sera ħseb wara għandkom kemm intkom gburin u bix-xira. U naturalment imbagħad St. Joseph School bla tal-bajda min jaf kemm intkom gburin li propju studenta tagħkom kienet ir-rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. U allura anka dal-fatt li f'din l-inizjattiva kien hemm ħafna valuri marbutin flimkien li ikonna l-parteċipazzjoni tal-istudenti imma wkoll mbagħad li niċċelebraw il-valuri demokratiċi fejn ikunu l-istudenti stess li jażlu u tħeġġiġ biex kemm jista' jkun ukoll kulħadd jivvota, ġifieri nkunu ċittadini attivi u ġveru. U għaliex marbuta magħha dik fejn kien hemm ukoll ir-rikonoxximent fejn ikun hemm l-iktar skola ta' studenti li jkunu votaw ukoll ġie rikonoxxut. U naturalment imbagħad l-oġġettiv aħħari propju tas-solidarjetà. Dik li minn dak il-flus mill-flus li mill-Bank Ċentrali se jkun qed jagħmel dan se jkun hemm kontribut qawwi lil Malta Community Trust Fund Foundation. U allura jrid ngħid proset. Irrid ngħid proset lill-istudenti kollha ta' Malta Għawdex li ħadu sehem fiha din għaliex fil-fema tiegħi għamiltu statement. Għamiltu statement li tridu tkunu attivisti tas-solidarjetà. U x'hemm miżbaħ li miċ-ċokon aħna nidraw miż-żożija nidraw nkunu attivisti tas-solidarjetà. Għaliex għax jekk aħna minn xkunitna, minn żożitna nidraw nkunu attivisti tas solidarjetà da jfisser li għada jekk Alla jrid meta intkom se tkunu il-leaders ta' dal-pajjiż se tkunu leaders li ma tinsew lil ħadd f'pajjiżna. Li ma tinsew il-ħadd f'pajjiżna. U allura fil-waqt li rrid ngħid proset lil kull min ħasem biex din l-inizjattiva setet isseħħ rrid ngħid proset ukoll minn qalbi
tal-li f'din l-inizjattiva rajna ħafna stadji fejn iċċelebrajna valuri differenti ta' soċjetà Maltija, demokratika, imma wkoll hija impenjata għas-solidarjetà. Iż-żgħażagħ u hawn issa nappella l-tfal u żgħażagħ kollha Maltin ejjew ħalli tibqgħu attivisti ta' solidarjetà, ħalli għada pitada pajjiżna jkollu leaders, laqas se tkunu intkom il-leaders li ma jinsew lil ħadd. Grazzi.